Insellmilkom. Illum l-erba' 7 ta' April, it-tielet jum tal-ottava tal-Għid. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna, mill-Knisja Parrokjali l-Qadima ta' Santa Katarina fiż-Żejtun magħrufa bħala l-Knisja ta' San Girgor, fejn bħallum is-soltu jsir il-pellegrinaġġ u l-Quddiesa fil-festa ta' San Girgor. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ta' kull sena l-parroċċa Għażiża ta' Żejtun tilqa' pellegrinaġġ antik ħafna, għandu madwar 400 sena. Fl-antik kien jibda mill-Imdina u jwasal hawnhekk sal-Knisja ta' Santa Katarina, Verġni u Marti magħrufa wkoll bħala il-Knisja ta' San Girgor. Din is-sena ma kienx permess għalina li nagħmlu pellegrinaġġ żgħir, imma din il-Quddiesa hawnhekk f'din il-Knisja antika f'jum San Girgor għax il-Maltin minn dejjem kienu jgħoddu l-erba' ta' wara l-Għid bħala San Girgor il-kbir u nitolbu ħafna l-pajjiżna. Nitolbu biex il-Mulej jeħlisna minn din il-pandemija kemm jista' jkun malajr. U f'dan il-mument ta' ejja, ta' tih il-qalb, ta' tensjoni, ta' aspettativi, jagħtina wkoll ħafna kuraġġ. Nixtieq insellem bil-qalb lill parroċċa Għażiża ta' Żejtun u lill poplu kollu tagħna. Fil-biru ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi flat lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddiż, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-Mulej mill-imwiet.
Fit-tiba tiegħek atina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu telgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob karità lil dawk li kienu deħlin fit-tempju. X'ħin ra lil Pietru u lil Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru, flimkien ma' Ġwanni, tefa' għajnejh fuq u qallu, ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu, fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu ta' Nażaret, imxi, u qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-akiżi tiegħu ħadu saħħithom u malaj qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju, jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar l-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar l-Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob bil-karità ħdejn il-bib is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej u xandru ismu. Arfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Annulu, daqqulu. Xandru l-ġubiet tiegħu kollha. Flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna, mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Ngħidu flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef l-Iżak. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Sekwenza. Ħajollu l-insarab tifħirhom, il-vittma tal-għejd, għax feda l-ħaruf in-naġġ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb Alla l-missier. F'taqbida tal-aġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdinna Marija, ħabrinna fit-triq il-min-rajt. Jien rajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sef tal-qawmin. Rajt l-anġli ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta bil-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Marqu il-Galilija qabilhom, hemmhekk se tarawh. O nemnu l-lum Kristu rxoxta tas-sew mill-imwiet. Intmela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen, alleluja. Il-mulej ħanifirħu nitennew fih. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja li. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? Huma wafqu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emilu fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idej il-gvernatur biex ikun ikkundannat għall-mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdej il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħu tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamil ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom qalulu: ibqa' magħna x'issa sar ħafna ħin u l-jum ġew wasal biex jintemm. U mbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobż, qal il-barka, qasmu u tajulhom. Mbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżduha minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u l-isħabhom miġbura flimkien u dan qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobż. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan ir-rakkont sabiħ jiġri propju dikinhar tal-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Dakinhar stess jgħidilna Luqa li qed jikteb dan it-tielet Vanġelu. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Id-dixxipli diġà semgħu li l-qabar vojt. Jisemgħu wkoll ir-rakkont tan-nisa li darulhom xi anġli u qalulhom li Ġesu ħaj li qam mill-imwiet. Ma dawn iż-żewġ dixxipli jiddeċiedu li jitilqu minn Ġerusalemm u għalhom it-triq il-qalb tagħhom hija mimlija swit il-qalb. Ġesu ma jabbandunahomx. Jersaq lejhom. U jibda miexi magħhom. Għajnejhom ma jistgħux jarfuh, avolja kienu jafuh u lil dan il-kumpan tal-pellegrinaġġ tagħhom jispjegawlu x'ġara minn Ġesu ta' Nażaret, jitkellmu tajjeb ħafna fuqu, imma jitkellmu fuq dak li ġara fil-ġimgħa l-kbira, fid-difna tiegħu u f'dak li qed jgħidu n-nisa b'ton ta' swit il-qalb. Taw ħal-mewt, salbuh, difnuh, issa x'inhi se jgħidu
li l-qabar vojt u li xi anġli qalulhom li qam mill-imwiet. San Luqa f'dan l-ewwel jum lejt il-kbir li għalina l-insara huwa l-qofol tal-fidi tagħna, jipprova jallimna li jekk qed nixxenqu biex niltoqgħu u narfu lil Ġesu ta' Nażaret li msallab u l-irxu xtat, irridu nisemgħu il-kelma ta' Alla u nieħdu sem fil-qsim tal-ħobs. Fil-fatt id-dixxipli jirrealizzaw li waqt li qed jispjegalhom l-Iskrittura għalhom it-triq, qalbhom hija mħeġġa. Ma kienitx imħeġġa qalbna, imkebsa ġewwa fina huwa jikellimna fit-triq, ifissrilna l-Iskrittura. Aħna mal-ewwel narfu li fil-bidu tal-Quddiesa fl-ewwel parti, wara li aħna nkunu tlabna maħfra ta' dnubietna u nibdew nisemgħu il-kelma ta' Alla, il-mulej jaqsam magħna il-kelma, l-Iskrittura. Nitolbu li f'dawn il-momenti anke qalbna titħeġġeġ għalih. Imbagħad il-mulej jidħol magħna f'intimità kbira. Jaqsam il-ħobs, ibirku, jagħtihunna. Id-dixxipli ta' Emmaus għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Din l-espressjoni għażiża qsim tal-ħobs hija l-isem l-iżjed antik għal Quddiesa, l-ewwel insara, meta kienu jiltaqgħu biex jiftakru xi kelma ta' Ġesu qabel ma nkitbu il-Vanġeli u anke jaqsmu l-ħobs b'tifkira tiegħu għax il-mulej għalinna għamlu dan b'tifkira tiegħi. Din il-laqgħa kienu jgħidula sim il-ħobs. Id-dixxipli ta' Emmaus jarfu lil mulej fi qsim il-ħobs. Għalina l-insara il-Quddiesa mhix lussu, il-Quddiesa mhix show, veru bħalissa qed inwasslu it-trasmissjoni ta' dak li qegħdin nagħmlu hawn illum pereżempju minn il-Knisja Għażiża ta' Santa Katarina magħrufa wkoll bħala ta' San Girgor miż-Żejtun. Imma lina l-insar huwa importanti li nieħdu sehem fl-ikla tal-mulej, li l-mulej inaddafna bil-ħnina tiegħu u mbagħad jitmana ġismu u jagħtina nixorbu minn demmu. Għaliex m'għamil show imma għamel ikla. U allura aħna l-insar għandna bżonn nitolbu ħafna biex kemm jista' jkun malajr. Meta titqaddes il-Quddiesa l-poplu ikun jista' jieħu sehem. Mhix lussu, għalina hija xi ħaġa essenzjali, għaw tant servizzi essenzjali, huwa tajjeb li aħna nżommuhom u nipproteġuhom. Għalina l-insara l-esperjenza tal-Quddiesa flimkien mhux il-qassis jagħmel ix-show jew l-isqof u mbagħad naraw fuq it-television, imma li nkunu flimkien nisimgħu il-Ġesu jkellimna, jaqsam il-ħobs li huwa ġismu magħna, din hija xi ħaġa essenzjali. Kien hemm komunità fl-Afrika ta' fuq. Qed ngħidu verament żmien ilu sewwa fit-tielet seklu, qed ngħidu fis-sena 280 x'aktar xejn, waqt persekuzzjoni kbira. U tawhom għażla. Għalulhom jew tieqfu tiltaqgħu għal qsim tal-ħobs għall Quddiesa jew inkella noqtlukom. Ir-risposta ta' dawn l-insara ta' Abitene fl-Afrika ta' fuq kienu aħna ma nistgħux ngħixu mingħajr il-Quddiesa. L-Quddiesa mhux fuq quddiem it-television, imma l-Quddiesa li ngħixu fil-komunità tagħna. Aħna nitolbu llum
F'dan il-mument li tradizzjonalment għal mijiet ta' snin kien isir il-pellegrinaġġ u mbagħad isir Quddiesa, dis-sena ma setax isir il-pellegrinaġġ. Imma l-preżenza tal-isqof hawnhekk hija l-aqwa turija li l-Knisja f'Malta tixtieq tkompli din it-tradizzjoni antikissima. Fl-antik il-miżżewġin fil-kuntratt ta' żwieġ kienu jwedu li se joħodha se jġiba għal San Girgor. U ħafna drabi waħda mill-affarijiet sbieħ ta' wara t-tieġ kien li l-arusa lill-mara tiegħu, ir-raġel miżżewweġ ġdid f'jamant bil-żarbuni żaqżaq, iġiba hawnhekk. Jieħdu pjaċir jaraw dak il-pellegrinat sabiħ bil-konfraternitajiet u l-isqof jieħu sehem li jasal hawnhekk u mbagħad kienu jinżlu marsa xlok jieklu xikla tajba u jkun hemm xi żgħażagħ jagħmlu l-ewwel għawma. F'baħar kiesa nimmaġinah jien. Da kollu din is-sena ma nistgħux niċċelebrawh. Anke l-Ewkaristija ma nistgħux niċċelebrawha flimkien bil-komunità bħalma jkun hemm kull sena hawnhekk, imma nitolbu biex dan il-mument ma jdumx ma jerġa' jiġi magħna. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Santa Katarina, Verġni u Martri, bl-interċessjoni ta' San Girgor il-Kbir, biex il-mulej kemm jista' jkun malajr jeħlisna minn tant restrizzjonijiet marbuta mas-saħħa, iħares is-saħħa tal-poplu tagħna lil morda, lil dawk li għaddejjin minn mument ta' diffikultà, u b'mod speċjali lill-awtoritajiet tas-saħħa li jridu għandhom bżonn jieħdu deċiżjonijiet ibsin biex aħna nikkooperaw u b'hekk inħaffu il-proċess li s-soċjetà tagħna, il-familji tagħna inkunu nistgħu ngawdu il-ħajja mod kif imdorrijin nagħmlu. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Waħda mill-wedijiet li kien għamel l-isqof li waqqaf dan il-pellegrinaġġ kienet għall-għaqda bej ir-rejiet insara. Llum ma tantx baqa' rejiet insara, imma għad baqa' komunitajiet insara. U aħna sfortunatament kultant jisna klipuqtates. Allura tajjeb li llum nitolbu għall-għaqda bejnietna li nadru l-xulxin, naħfru l-xulxin, mhux biss bejn knisja u oħra nisranija, imma anke bejnietna l-insara, anke aħna l-Kattoliċi, kultant inħarsu lejn xulxin, bajn naqra hekk, mhux sabiħa. Nitolbu anke waħda mill-intenzjonijiet ta' dan il-pellegrinaġġ ta' San Girgor biex ngħixu l-għaqda kif iridna Ġesu. Nitolbu. Nitolbu wkoll għal politiċi tagħna, dawk li ħadmu s-seta għal ġid komuni. Il-Papa meta tana ktib sabiħ, dokument sabiħ jismu Fratelli Tutti, il-koll aħwa. Għandu kapitlu sabiħ dwar l-imħabba fil-politika. Kultant ngħidu ma il-politika u l-imħabba jmorru flimkien. Min jagħti ħajtu għall-politika qed jagħti ħajtu għal ġid komuni. Aħna nitolbu biex il-politiċi madwar id-dinja dawk li għandhom is-seta iħadmuha għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu għall-familji tagħna biex dawn il-momenti diffiċli, mod speċjali min irid qiegħed irabbi tfal, għandu żgħażagħ id-dar ma jafux se jagħmlu, bid-diffikultajiet li hawn, ma naqtgħux qalbna. Imma b'sens ta' modrija u ta' għoża nkunu ta' spalla għal xulxin. Nitolbu għal morda tagħna, mod speċjali dawk li għandhom bżonn ta' talb speċjali
biex jisibu fina għoża, komfort u faraġġ. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulejta tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn bl-interċessjoni ta' Santa Katarina Verġni u Martri u San Girgori l-Kbir. Bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja tal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-korla tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerred ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħalħobs, ratti l-ħajja, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan. Tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Verġni u Martri Santa Katarina, ma' San Girgori l-Kbir u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtiġi kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla.
danu li neħid nobit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejn. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs imbirek tas-sema li jiġbor fih il-misteru tal-għajt. Għamel li bih nitqawwew fir-ruħu l-ġisem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għas-saħħa ta' pajjiżna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu Amen bejn l-imwiet.
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja. Meta Sitna Marija marret iżżur iġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-Glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u bqija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-slim. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawru dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna.
talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irħażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Pawl Missierna, San Publiu, San George Preka, Santa Katarina Verġni u Martri, San Girgor il-Kbir, Beatu Nazju Falzon, Beata Deodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Għala li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem it-talba tar-Rużarju. Qabel intemmu din ix-xandira ninfurmawkom li wieħed jista' jakkwista l-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Ċarles Xikluna. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:09. Grazzi u saħħa.